Is-sena 2013 hija sena pożittiva għat-Direttorat tar-Restawr. Din l-entità ħadmet fuq xogħlijiet ta' restawr fl-Imdina, Ċittadella, Belt Valletta u l-fortifikazzjonijiet tal-Birgu li x-xogħol fuqhom qed isir bil-għajnuna ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Il-flus votati fuq dan il-proġett jammontaw għal 42 miljun euro. Xogħlijiet oħra li għadhom kif tlestew jinkludu r-restawr fuq Palazzo Spinola f'San Ġiljan u r-restawr tal-Kappella ta' San Martin fil-Baħrija. Xogħlijiet li se jibdew jinkludu l-Kappella ta' Santa Marija f'Ħaltarxien, il-Knisja l-Qadima ta' Bir Zebbuġa u l-Kappella tal-Immakulata Kunġizzjoni fin-Naxxar. Is-sena d-dieħla d-Direttorat tar-Restawr ser ikun qed jikkonkludi xogħlijiet iffinanzjati mill-IRDF bħal tal-Birgu u l-Kollakjo, fil-waqt li xogħlijiet fuq il-faċċata ta' Kastilja fi ħsiebhom ikunu lesti fil-bidu tal-istess sena. Dan ħabbru s-Sekretarju Parlamentari Jose Herrera meta l-ħadd żar ix-xogħol ta' restawr f'The Fortress Builders fil-Belt Valletta. Il-wirt storiku kulturali tagħna qiegħed hemmhekk biex jgħinna mexxi l qudiem l-ekonomija tagħna. Prioritament qiegħed hawnhekk biex jeleva l-ħajja tal-Maltin ikunu jafu x'wirt għandhom igawdu wkoll. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet li qed isiru madwar id-dinja biex ifakru l-World Heritage Days, id-direttorat fetaħ il-bibien tiegħu b'xejn ta' The Fortress Builders. Dan id-direttorat ser ikollu rwol importanti fil-preparazzjoni li qed jagħmel pajjiżna għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017 u t-titlu tal-Kapitali Ewropea fl-2018. U rejna wkoll kif isir hands-on ir-restawr permezz ta' proċessi li jintużaw fuq proġetti ta' restawr u rejna wkoll diversi proġetti li l-direttorat ħadem fuqhom f'dawn l-aħħar snin u li qed jaħdem fuqhom bħalissa kif ukoll dak li għandna ppjanat għas snin li ġejjin. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li The Fortress Builders jilgħab rwol importanti biex il-Maltin isiru aktar konxji tal-wirt storiku.